fuq it-televiżjoni mar dritt l-Isptar Mater Dei. Mhux għall-kura imma biex minflok jitma' lil diversi ħaddiema meqjusa bħala eroj li bħalissa jikkumbattu l-pandemija tal-COVID-19. Chef Dario dawwar sitwazzjoni qarsa l-waħda pożittiva, b'azzjoni altruista spiċċat nibtet l-organizzazzjoni Feeding Heroes. Grupp ta' kokijiet naqdu ma' Chef Dario biex il-kol flimkien b'mod volontarju inwasslu platti tal-ikel bnin lil ħaddiema fil-qasam tas-saħħa fost oħrajn. Aħna bħala il-mejn huwa l-isptar, ovvjament imbagħad fejn jiddereġuna x'aħna hawnhekk għandna direzzjoni min-naħa tal-Gvern u min-naħa tal-Ministru tal-Edukazzjoni u tal-Impjieg tax-xogħol li fejn inkunu nistgħu ngħinu mbagħad jgħidulna jtuna l-addresses u aħna nikkuntattjawhom naraw kemm għandhom nies kemm ikun qed jaħdmu u fejn nistgħu nagħtu daqqatit aħna lek qegħdin hawnhekk. Il-Kok spjegalna kif ftit jiem li ilha mwafqa din l-organizzazzjoni bosta huma dawk li resqu biex jagħtu l-għajnuna tagħhom kemm bħinhom kif ukoll donazzjonijiet tal-ikel, tant li kuljum il-kċina tal-iskola fil-kulleġġ San Benedittu qed joħorġu ma' 700 platt. Bil-għajnuna tal-bdiewa u n-nies li qed iġibulna tal-ikel kollu nistgħu nagħmlu ħanejdek xelta ta' ikel imsajr differenti, qed nippruvaw ukoll kemm jista' jkun nagħmlu ndaħlu l-ħaxix u nħallu l-affarijiet ħelti kemm jista' jkun ma nużawx ħafna mluħa u żjud. L-appoġġ qed jasal minn kull rokna f'Malta, saħansitra anke mill-Gżira Awċija li jaħdmu qatih fil-kċina li topera kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Tru l-organizzazzjoni tagħna wassal l-istar xi il fuq minn 10 cakes għamilhom kollha hu. Illum ġimgħa hawnhekk minn Għawdex wasal hawnhekk, ġifier kellu triq mhux ħażin, kellu l-vapur kollox illum qiegħed hawnhekk biex qatta l-ġurnata magħna. Intant mhix l-iskola biss ta' ħall-Kirkop li qed tintuża f'opra tajba oħra f'dan iż-żmien ta' sfida. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni qed joffri wkoll numru ta' skejjel oħra biex minnhom jingħataw diversi servizzi. Fosthom stazzjoni ieħor għad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fl-Iskola Sekondarja ta' Ħaddingli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.